39 و200. 40. 40 و200. Dik kienet l-offerta tradizzjonali ta' kull sena u din is-sena laħqet l-40,200 euro sabiex Mario Muscat u l-grupp ta' mġarrin tiegħu il-ħadd fil-għaxija jġorru l-varo l-padruna tal-imġar Santa Marija. Din l-offerta se jagħmlu tajjeb għalija r-reffija tal-vara u dawk li se jkunu qed jassistuhom permezz tal-forċina, ma li kien magħruf minn se jerfan daqqu t-tokki ta' nofsinhar u ingħata is-salut. Ilna nissiltu ħafna biex forsi nerfgħu xi darba u ikun hawn lajduċi kultant ma tiġberx biżejjed u jisnaqas nidħlu ġieli dħalt ma' gruppi oħrajn tħajjart, imma dis-sena xtaqnija u rnexxiela. Għal-mistoqsija ta' TVM News Muscat jispjega li x'dawn il-flus kollha f'offerta biex tinġar vara. Dawn il-flus kollha ħanejnu l-Knisja dis-sena u bżonn ħafna. Fil-fatt l-amministratur tal-parroċċa Dunno il-Vassallo jispjega fuq liema proġetti se jkunu qed jintefqu dawn il-flus. Issa għaddej proġett kbir ta' sagristija u illi miegħu għandna wkoll self, jiġifieri dawn naturalment sa jmorru għalih u il-lon huwa kbir u jiġifieri provvidenzjali imma mhux se jkun biżejjed għal biex inħallsu l-ispejjeż li għandna bħalissa. L-imġar raħal żgħir iddominat mill-logħlijiet l-għeliq u l-aspett rurali ta' madwaru kif ukoll mal-istabbilimenti li jservu ikel tradizzjonali li minn dan iżda l-imġarrin l-imġar huwa ħafna iktar minn hekk ifisser ukoll il-jum tal-festa li jaqgħadhom flimkien bħala komunità. L-unika festa li għandna bħala festa prinċipali u għal-jom tfisser ħafna. Nittamaw li kulħadd ikun kuntent, kulħadd ninġabru flimkien, jalla tkun moment spiritwali u anke li jirnexxielna naqdu l-familji bejnietom. Kienu mijiet ta' nies li wiġbu għas-sejħa ta' dan l-avveniment partikolari li għal-bosta forsi jdarras imma li finalment huwa donazzjoni kollettiva lejn il-bżonnijiet tal-parroċċa. Kienet talba mill-bdiewa lura fl-1898 li waslet ta' twaqqif tal-parroċċa bil-vara ta' Santa Marija tasal fir-raħal fl-1922 kif l-istess sena li bdiet it-tradizzjoni tal-offerti.